Assolutament ma daħdimx l idea tal-gvern li, tal li intervjeni per tal effissar tal-prezzijiet fuq ftit prodotti pala mezz biex jittaffa l-effett tal-oli tal-ħajja. U fi klim kev rapinet mil-kamra tal-kummerċ li ħsib tal-gvern iffissar bis li numru ta' prodotti se jispiċaw lew fil-prezz. Itħassib tana huwa illi din il-mizura musse kolla l-impatt e, miċtiq fuq l-inflazzjoni il fil-pajis. Il-numru ta' prodotti u għawihet uh, limitat, il-prodotti mumiċ neċessarjament il-prodotti li jrit jishtri il-konsumatur jew li juma tajbin għas tal-konsumatur. Il-kumpens pozittif jistajkun jgħat jieġi vice versa, il-kumpensat bċaqli fi prezzijiet tal kumplament tal-basket, ta' xiri tal-konsumatur u għallura il-kont finali tal-konsumatur jista ma' jkunx ija teħalli l-impatt. Mixtieq. Din l-idea tal-gvern diġà ġiet pruvata f'pajjiżna x'jien tas snin ilu. Meta l-Lejber ikkontrolla s-suq minn floki promova il kompetizzjoni permezz ta' monitoraġġ u regolamenti xierqa. Mhux hekk biss, iżda anke ġiet pruvata f'pajjiżi oħra Ewropej. U r-riżultati ma kinux pożittivi. Dawn huma skemi illi kienu provati fil-passat ma jaħdmux u ma skemi li janka ġew pruvati f'xi pajizi Ewropej f'dan l-aħħar u naraw illi l-inflazzjoni f'dawn il-pajjiżi baqat waħda elevata. Il-Malta Chamber argumentat li l-fissar tal-prezzijiet ta' ftit prodotti muwix soluzzjoni viabli għal-kwistjoni komplessa tal-oli tal-ħajja u mosta bħal din ma tindirizzax il-kawza fundamentali li għetwassal wassal għall-oli tal-ħajja. Għalek, Komplajaj rapiniet, imma farijiet li għvern seta għamel biex jitejjeb i trasparenza għal-konsumatur minn għarma jindħal fl fissar tal-prezzijiet, u li għappella sabiex l-istituzzjonijiet jgħamlu l-funzjonijiet taħħom. Hemm l-istituzzjonijiet bħal l l, -l, l AA illi għanda l-funzjoni li t-protegi l-konsumatur, hemm l-fora bħal mumma l-MCESD fejn wijħed jistajid diskuti dawn l-issues, dawn il-challenges ta' natura ekonomika nazzjonali. u għallura l-appell li gvern u għajja e kif dejjem -ja namlu għara kollox mal l-gvern impoġu bil-għeda niddiskutu biex nsibbu il-soluzjoni t-sostenibli għal-pajis. Il-krizi ta' noli tal-ħajja ila xursħat kun ta' pis fuq l-ħaddima bil partit nazjonalista ir diversi proposti li l-gvern baqajn jora.